Tlesta xogħol ta' restawr estensiv fin-naħa Isfel Tal-Belt Valletta b'investiment ta' 2.5 miljuni fondi Ewropej. Fost oħrajn ġie restawrat is-swar, il-Berġa tal-Baviera, il-House of Catalunya u sar kilometru ta' pavimentar tul iż-żona ta' Marsamxett. Dan ix-xogħol isegwi dak li diġà sar fuq il-Berġa ta' Ragona u l-koppla ikonika tal-Knisja tal-Karmnu. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond ta' fejn sar ix-xogħol, iċ-Chairman tal-Korporazzjoni Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Gino Cauchi, qal li l-interventi saru b'tali mod li ġie rispettat l-aspett kulturali u l-wirt storiku tal-Belt Valletta. Qal li f'sena u nofs tlesta restawr ta' swar minn Santirmu sa' Pjazza Mattia Preti, fl-istess waqt li nżeraw ukoll numru ta' siġar ġodda illi meta wieħed joddhom flimkien jirriżulta li hemm ħafna aktar siġar minn kemm kien hemm qabel beda l-proġett. Fil-fatt inżeraw aktar minn 120 siġra indiġena. Sar ħafna xogħol ta' restawr fuq aspetti kulturali li hawnhekk hawn ġewwa ż-żona ta' Marsamxett, iż-2.5 miljuni tajjeb li ngħidu li jkopru kemm is-swar kif ukoll il-Port, il-ġus Port kif hija magħrufa, Berġa tal-Baviera, House of Catalunya u l-pavimentar kollu tul triq Marsamxett kważi kilometru ta' pavimentar kollu mibdul. Il-Ministru Borg qal li dawn il-fondi ntużaw biex jagħtu dera isbaħ u jgħinu jistimulaw iżjed investiment mill-privat f'din iż-żona tal-kapitali. Il-kapitali li fi kliemu mhux biss reġgħet ħadet il-ħajja u qed tara attività ekonomika bla preċedent imma wkoll għandha trasport sostenibbli. Għaddew l-rapport bdew jaħdmu fuq kif nistgħu insibu dak il-bilanċ bejn min qassam ix-xogħol, min qassam il-prodotti, min qassam is-servizzi, min jidħol iżur il-belt, min jgħix fil-belt, huwa ċar li hemm bżonn nerġgħu niddiskutu u b'konsultazzjoni sħiħa u wiesa mal-Kunsill Lokali, man-nies, mal-nies tan-negozju inkomplu nsibu dak il-bilanċ. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Drinzo Azzopardi spjega li dan il-proġett introduċa mod ġdid ta' kif isir ir-riġenerazzjoni u fakkar kif dawn iż-2.5 miljuni huma parti minn investiment ferm akbar ta' fondi Ewropej ta' 24 miljun euro. Fl-aħħar mill-aħħar ħsieb tiegħu li jkollna riġenerazzjoni favur in-nies, riġenerazzjoni biex inseħħu l-Belt Valletta u nkomplu nagħtu ħajja ġdida l-Belt Valletta, però fil-ċentru ta' kollox ikunu n-nies ir-residenti li naraw li nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.